Il-miliet ifisser ukoll li waslet il-maratona tal-Istrina fejn kull sena jinġabru fondi għal Malta Community Chest Fund. Il-President ta' Malta George Vella u s-Sinjura Miriam Vella żaru il-kumpless sportiv ta' Ħalkirkop fejn l-għada tal-miliet se ssir l-Istrina din id-darba b'dera ġdida. Fil-waqt li osserva l-aħħar tħejjiet taż-żoni fejn se jsir id-divertiment, jittieħdu t-telefonati u jintlaqgħu il-pledges għal Community Chest Fund, il-President Vella irringrazzja lil ħaddiema u l-volontieri kollha li ilhom bosta jiem jippreparaw. Il-President Vella esprima li hu martu jinsabu ħerqana sabiex għal sen oħra jirrispondu it-telefonati waqt l-Istrina. Hawnhekk kważi kollox lest, kull ma jonqos issa ovvjament illi jasal iż-żmien biex jibdew ġejjin in-nies jibdew telefonati u mpoġġu jiena u Mirjam ħalli nibdew nirċievu it-telefonati. Jiena nawgura illi dis-sena minkejja il-diffikultajiet kollha u minkejja kollox wara sentejn pandemija ikun iktar libertà li jkun hawn iktar preżenza ta' nies hawnhekk u anki tkun iktar il-moviment ikun iktar liberu, però l-iktar ħaġa importanti huwa li kemm jista' jkun nagħmlu l-almu tagħna kollu ħalli intallaw l-ikbar somma li nistgħu bħala flus għal Community Chest Fund. Iċ-chairperson tal-Bord tal-Amministraturi tal-Community Chest Fund John Huber qal li dan il-miliet m'hemmx rigal isbaħ milli wieħed jagħti donazzjoni sabiex jgħin il-ħaddieħor li jkun għaddej minn żmien diffiċli. Jiena naħseb hemmx rigal isbaħ li inti tħossok tajjeb, li tħossok li għamil differenza u li tħoss li għamil differenza għal persuna li jibqa' jgħix, li kollu d-dinjità u inti ma tafx minnu hija l-ikbar ta' karità. Pero l-iktar ħaġa li inti ġolok tħossok tajjeb. L-edizzjoni ta' din is-sena se tinkludi wkoll attività f'Villa Randall ir-Raba' Tgħawdex fl-istess ħin li se tkun għaddejja l-Istrina f'Ħalkirkop.